Il-wara nofsinhar it-tajjeb, dalgħodu laqqajna l-Kabinett tal-Ministri u kif sar f'dawn l-aħħar ġimgħat iddiskutejna s-sitwazzjoni relatata mal-coronavirus kemm f'pajjiżna kif ukoll madwar id-dinja. Iddiskutejna b'mod partikolari fid-dawl tal-miżuri li ħabbart aktar kmieni matul il-lejl illi għadda. L-miżuri illi qegħdin jirrestrinġu it-trasport bl-ajru u bil-baħar bejn l-Italja u Malta. Preżenti magħna llum għas-seduta tal-Kabinett kien hemm il-Professur Charmaine Gauci li nixtieq nirringrazzja f'isem il-poplu Malti u Għawċi kollu għall-ħidma professjonali tagħha kif ukoll għall-impenn u d-dedikazzjoni li qed turi f'ħidmietha. Illi tatna l-pariri mediċi kollha, l-pariri professjonali kollha biex komplejna nagħtu aktar deċiżjonijiet li jinser inħabbar issa. Nenfasizza fuq kollox iżda is-serħan il-moħħ. Is-serħan il-moħħ li ma hemm ħtieġa ta' ebda allarm u ebda paniku. Għandna sitwazzjoni kompletament kontrollata f'pajjiżna, ninsabu preparati għal kull eventwalità u għalhekk nerġa' nenfasizza l-kalma, ebda paniku u nenfasizza it-tranquillità. Il-prijorità kif diġà semmejna għal dan il-gvern tibqa' is-saħħa tal-poplu Malti u Għawċi kollu. Din tibqa' l-ewwel prijorità għal dan il-gvern li lin minn kull konsiderazzjoni oħra. Nifhmu illi ma tħabbir tal-miżura li ħabbarna matul il-lejl li għadda kien hemm numru ta' residenti f'Malta illi nqabdu fl-Italja. Mill-ewwel bdejna bl-arranġamenti sabiex dawn il-persuni jkunu jistgħu jinġibu lura lejn il-Gżejjer Maltin, kemm bl-ajru kif ukoll bil-baħar. Għal kull min ser ikun jiġi lura mill-Italja ser ikun hemm perjodu ta' kwarantina ta' 14 il-ġurnata. Dan il-perjodu ta' kwarantina għal dawk li jikkonċerna persuni li ġew mill-Italja se jkun jott ukoll għal persuni li ġew qabel il-bieraħ. Jiġifieri jekk kellna persuna li ġiet mill-Italja għal seba' min-naħat tal-Italja, jekk nagħtu eżempju minn Sqallija li ġiet ġimgħa ilu, allura tittamel il-kwarantina għal perjodu rimanenti biex flimkien taqqat l-14 il-ġurnata. Nenfasizza wkoll dak li spjegajna diġà fl-aħħar konferenza stampa illi merkanzija, mediċina, kif ukoll prodotti tal-ikel u xorb ser ikunu qegħdin jersqu u jiġu lejn il-Gżejjer Maltin b'mod normali, kemm bl-ajru kif ukoll bil-baħar, anka bil-katamaran bejn Sqallija u Malta. Biex bekk nassiguraw li jkollna provvista normali, provvista adegwata ta' ikel, ta' mediċina, ta' merkanzija u chain of supply tibqa' tiġi garantita b'mod normali. Ser ikunu qegħdin isiru kwalunkwe checks meħtieġa ta' natura medika fuq ix-xufiera li ser ikunu qegħdin jittrasportaw il-merkanzija lejn il-Gżejjer Maltin mill-Italja, minn Sqallija wkoll biex nassikuraw illi s-saħħa tal-poplu Malti u Għawċi tibqa' dejjem tiġi mħarsa. In-numru ta' persuni li se jkunu fit-trakkijiet li jġibu l-merkanzija lejn Malta se jkun limitat għal massimu ta' 2 persuni. Ħadna iżjed miżuri fosthom illi se nibqgħu nirrakkomandaw illi non-essential travel lejn pajjiżi li huma milquta bil-coronavirus ma jsirx. Miżura oħra illi flimkien iddeċidejna bħala kabinett li għandha tiġi implementata hija li avvenimenti tal-massa li fihom ikun hemm mistennija li jkun hemm aktar minn 2000 persuna ma jsirux. Sakemm dawn ikunu qegħdin isiru fil-miftuħ fil-beraħ. L-events tal-massa fil-beraħ ma jridx ikun hemm aktar minn 2000 persuna inkella ma jsirux. L-events tal-massa li jkunu qegħdin isiru fil-magħluq se jkunu limitati għal massimu ta' 750 persuna sakemm ma jingħatax avviż mod ieħor. Nerġa' ngħid li din hija sitwazzjoni fluwida li qegħdin inqisuha mhux minn jum għal jum imma minn siegħa għal siegħa u jekk ikun hemm bżonn ta' aktar miżuri biex inkomplu inħarsu s-saħħa tal-poplu Malti jiġu mħabbrin aktar miżuri minn żmien għal żmien. Huwa minn ewwel id-dinja illi dawn iċ-ċirkostanzi straordinarji li għaddejja minnhom id-dinja, mhix xi ħaġa ta' pajjiżna din imma xi ħaġa ta' madwar id-dinja, ser ikollhom impatt fuq l-ekonomija dinjija. Malta hija parti mid-dinja
u l-impatt ser jinħassu wkoll. Għalhekk dalgħodu stess fil-laqgħa tal-Kabinett ta' dalgħodu ħtarna kumitat magħmul mill-ministri u tekniċi oħra li huma konċernati madwar l-ekonomija ta' pajjiżna, turiżmu ta' pajjiżna ukoll sabiex jittieħdu il-miżuri kollha meħtieġa biex jilqgħu għal dan l-impatt. Hemmhekk ukoll nagħti s-serħan il-moħħ. Is-serħan il-moħħ li għandna ekonomija b'saħħitha, ekonomija li hija waħda reżiljenti, finanzi tal-pajjiż li huma sodi li jifilħu kompletament għal dan l-impatt. Xtaqt nagħlaq b'ringrazzjament partikolari lejn id-Dipartiment tas-Saħħa għal-ħidma kbira tiegħu, għal-ħidma b'impenn, il-ħidma b'dedikazzjoni li qed issir ma ngħidx mal-ġurnata, imma lejl u nar biex tiġi żgurata s-saħħa tal-poplu Malti u Awċi f'kull ċirkostanza. Ħadmu assidwament flimkien ma' diversi ministeri oħra illi bi sforz kollettiv qegħdin nuru kemm aħna verament pajjiż ippreparat għal din l-eventwalità u ippreparati wkoll għal kull ċirkostanza. Fl-aħħar il-kuraġġ. Kuraġġ. Nappella l-kuraġġ, aħna poplu sinonimi mal-kuraġġ. U l-kuraġġ illi l-poplu Malti qed juri f'din iċ-ċirkostanza se jkompli jiddefinixxi din il-karatteristika tant sabiħa illi għandu il-poplu Malti. Il-kuraġġ li bih se nelbu din l-isfida li għandha d-dinja qudiemha. Il-kuraġġ, is-serħan il-moħħ, il-kalma u t-tranquillità. Għada jerġa' jisbaħ jum ta' xogħol normali u jum ta' skola normali. Nirringrazzjakom. Is there any particular advice for schools? Because we've seen instances where parents seem to be panicking, as in should children continue going to school as normal, everything, go ahead as normal? Id-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika diġà ta' direzzjonijiet tiegħu f'dan ir-rigward nappella illi ma hemm ħtieġa għal ebda paniku. Nappella illi ma jkunx hemm allarm, is-sitwazzjoni hija waħda kompletament taħt kontroll, nappella għal kalma u m'hemm bżonn jekk ikun hemm bżonn ta' aktar miżuri restrittivi, aħna konna fuq qudiemnet il-bieraħ illi bħala pajjiż waqqafna l-ivvjaġġar mill-Italja. Llum qegħdin isegwu airlines oħra għall-miżura li ħadna. Aħna ġifieri qegħdin attenti, qegħdin fuq qudiemnet biex nagħtu l-miżuri, m'hemm bżonn ta' ebda allarm u jiġu segwiti il-direttivi kollha li għad id-Dipartiment tas-Saħħa, m'hemmx ħtieġa ta' paniku. Semmejt l-attivitajiet tal-massa, ftit jum oħra ħajkun hawn St. Patrick's, nassumi li minkejja li qed tgħidu li mhux se jsiru dawn l-attivitajiet tal-massa, stabbilmenti ħajiftħu u n-nies b'xi mod jew ieħor ħajersqu lejn l-erja ta' San Ġiljan, ta' Paċivil, eċetera. Se jittieħdu xi passi legali fil-konfront ta' dawn l-istabbilimenti li xorta jiftħu bekk jattrattaw in-nies lejhom? Mhijiex kwistjoni ta' passi legali, diġà rigward l-attività partikolari li s-sena li għaddiet ġibdet li madwar 45,000 ruħ, diskutejnija b'mod partikolari fil-kabinett ta' dalgħodu u l-indikazzjonijiet huma li se nkunu qegħdin nagħtu direzzjoni lill-Kunsill biex ma jżommx din l-attività. Priorità tibqa' dejjem is-saħħa tal-poplu Malti u minħabba ir-riskju tat-tixrid tal-virus meta inti għandek din l-attività tant qawwija ta' massa ikun aħjar li għal din is-sena ma ssirx. Meta naslu għal-ġimgħa l-kbira se nkun aħna qegħdin niltaqgħu b'mod regolari bħala kabinett kif dejjem nagħmlu niddiskutu s-sitwazzjoni ta' kull ġimgħa, apparti li niddiskutu ta' kull ġimgħa jiena personalment flimkien mad-Deputat Prim Ministru kif ukoll mal-Prof Charmaine Gawci qegħdin f'diskussjoni kontinwa mal-ġurnata kollha u jittieħdu l-miżuri kollha li jkunu meħtieġa minn żmien għal żmien. Ma nafx jekk saqsi il-kollega tiegħi qabel imma dwar l-iskejjel, preokkupazzjoni kbira dwar l-iskejjel, illum rajna tfal li kienu għadhom kemm ġejjin minn sqalija baqgħu sejn l-iskejjel. Jekk hux ħadd tittieħed azzjoni immedjata dwar l-iskejjel u anke dwar is-sitwazzjoni fl-isptar. Ammont ta' preokkupazzjoni minnaħa tal-infermiera f'sens ta' li mhux kulħadd għandu l-equipment jew il-gear li suppost għandu u anke kif qed isir l-screening anke ġol l-isptar stess. Meta nafu li qed isir screening ta' deni. Meta id-deni biss ġieli ma jkunx hemm qed jidher f'pazjent li jkollu fil-fatt il-virus fuq. Ma naqbilx miegħek illi il-personal protective equipment illi huwa provdut mhuwiex wieħed adegwat għandi assikurazzjoni mid-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika mill-Prof Charmaine Gawci illi l-PPE illi ġie provdut huwa wieħed adegwat u indikat fiċ-ċirkostanzi
Jiena informat mhux biss li huwa adegwat imma wkoll illi kulħadd għandu dak l-equipment. L-istess jerġa' jotta sitwazzjoni ta' paniku fl-iskejjel. Kieku hemm kemm sitwazzjoni ta' paniku ngħidu hemm sitwazzjoni ta' paniku. Mhux se naħbu xejn mill-poplu u se nkunu realistiċi u saqajna mal-art fiċ-ċirkostanzi. Illum ma hemm ebda ħtieġa tal-paniku, nifhem illi l-ġenituri jinħakmu minn sens ta' biża' ma nħallux is-sens ta' biża' jeleb ir-realtà. Jiena ninsab f'kuntatt kontinwu mal-professur Charmaine Gauci, mhux biss f'kuntatt b'telefon imma niltaqgħu regolarment, iltqajna l-bieraħ, iltqajna dalodu, niltaqgħu ta' kuljum biex inżomm kuntatt jiena u nżomm ruħi informat dwar is-sitwazzjoni. Jekk ikun hemm lok li s-sitwazzjoni dwar l-iskejjel tinbidel. Sa dan il-moment ma il-professur Charmaine Gauci jiena noqgħod fuq il-parir espertu professjonali tagħha bl-ebda mod ma tagħtinx indikazzjoni li għandha tingħata direttiva li jingħalqu l-iskejjel. Jekk ikun hemm bżonn dik il-miżura tingħata, il-pariri kollha li għandna sal-lum huwa li ma jkunx tajjeb li nieħdu dik id-direzzjoni, li mmorru f'dik id-direzzjoni. U għalhekk ma hemm ebda lok ta' allarm u paniku fost il-ġenituri tagħna. Tim? Prim Ministru, għax xtaqt nistaqsik darba l-dejjem dwar il-flights biex niċċaraw, għax għadna t-nirċivu rapport li Superintendent tas saħħa Pubblika, Professor Charmaine Gauci, jridet li fuq il-flights lejn Italja u ħarġu fil-pubbliku l-MAM u l-Kamra tal-Ispiżjara li kienu jaqblu magħha, però għal il-politiċi ma qablux magħha u ħadet deċiżjoni li jkomplu l-flights. X'inhi l-verità? Assolutament ma kien hemm xi direzzjoni li l-politiċi merew il-kelma tal-Professur Charmaine Gauci. Din niċħada b'mod mill-aktar kategoriku, anzi. Sal-bieraħ stess kellna sitwazzjoni illi aħna konna proattivi u ħadna deċiżjoni qabel ħada kwalunkwe pajjiż ieħor li waqqafna il-travel mill-Italja kollha. Mhux mill-Italja tan-Nord, mill-Italja kollha. Inkluż għalija. Fuq li ma bażi ġi deċiż li pereżempju attivitajiet barra ma jkunx hemm iktar minn 2000 persuna u attivitajiet ġewwa mhux iktar minn 700 fejn pereżempju mhux 1000 li xorta jista' jittieħed il-fajt. Fuq il-parir li tatna il-Professur Charmaine Gauci jien għandi fiduċja assoluta u sħiħa fil-pariri tal-Professur Gauci u nbaxxi rasi għaliex għandi din il-fiduċja sħiħa u nimxu mal-pariri li tatina. Il-gvern xejn jagħmel jekk in-nies jinjoraw il-parir ta' self-quarantine. Rajna ir-raba' każ tal-coronavirus kien hemm raġel li suppost kien fi self-quarantine u l-ewwel ma marx self-quarantine. Xejn jagħmel se jkun hawn xi tip ta' kwarantina mandatorja? Sa dan il-mument il-parir professjonali u mediku li għandna huwa li l-kwarantina tibqa' waħda ta' self-quarantine, ta' kwarantina volontarja, biss nagħmel appell b'saħħtu illi kull min huwa meħtieġ li jagħmel kwarantina jonara u josserva dan l-obbligu. Jekk ningħataw parir mediku mid-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika illi l-kwarantina għandha timxi minn waħda volontarja għal waħda mandatorja, isir hekk. With regards to public transport, for example, go-to ferry, airplanes, buses, are there any measures that are being taken for them to be sanitized since they are full of people? Fir-rigward tal-ferri bejn il-Gżejjer Maltin, bejn Għawdex u Malta tħallna fil-konsiderazzjoni dal-għodu stess illi jaf ikollok ċirkostanzi fejn in-numru ta' persuni li jkunu qegħdin jaqsmu jistgħu jeċċedu jaqbżu is-750, però ngħatajna assigurazzjoni li ġala darba din hija attività tal-massa jew preżenza tal-massa aktar milli attività fil-miftuħ allura m'hemm ebda diffikultà f'dan is-sens. Il-mod kif qed joperaw il-bastimenti tal-Gozo Channel huwa wieħed li għandu l-approval tad-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika u nibqgħu nimxu mad-direzzjonijiet li tagħtina l-Professur Charmaine Gauci. Nibqa' nenfasizza illi ejja nħallu lill-esperti mediċi jiggwidawna. Jien għandi fiduċja sħiħa, l-poplu Malti għandu fiduċja sħiħa fl-esperti mediċi tagħna, Chris Barbara, Charmaine Gauci, il-Mr. Fenn ukoll nimxu mal-linji gwida illi għatuna u nkomplu nagħtu serħan il-moħħ lill-poplu Malti Gauci. Permessi, żewġ mistoqsijiet żgħar. Id-dati sa meta huma dawn il-miżuri għax pereżempju l-Italja sa 3 ta' April jekk hemmx data definittiva u semmejna San Patrizju qed nara Ministri mir-Rabat il-ġimgħa dieħla mill-festa ta' San Giuseppe ir-Rabat x'inhi r-rakkomandazzjoni tiegħek? Mid-domandi qed nirrealizza mhux taf xejdomna fil-kabinett ta' dalodu iddiskutejna kull eventwalità. Iddiskutejna kull eventwalità data definittiva għal dawn il-miżuri qatt m'hemmx, jiġifieri il-miżuri qegħdin hemmhekk b'mod indefinit
U dejjem jekk ikun hemm data, jiena nitlob li din id-data tiġi mill-aktar fis possibbli li nistgħu ngħidu nistgħu nillaxkaw dawn il-miżuri, però dejjem se nimxu mal-pariri mediċi li jkollna li jagħtina d-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika. Rigward il-festa, jiddependi jekk il-festa x'qed nitkellmu dwar il-festa jew dwar il-marċ, jista' jkollok il-marċ li jkun qed jiġbor numru ta' persuni jkunu jaqbżu l-2000. U allura hemmhekk wieħed jistenna l-direzzjonijiet li se jkunu qegħdin jingħataw fis-sigħat li ġejjin f'dan is-sens ukoll il-poplu Malti se jkun infurmat minn qabel. Skużi? Lig tal-futbol milli ninsab infurmat normalment ma jeċċedux l-2000 persuna. U għalhekk jidher li jkun jista' jkompli b'mod normali. Nirringrazzjakom.